Really, I'm such buttons. Say hello. Hello. it-trik taħħa dejjem bidejk u tibżaqek xi tkun qed tippreżenta. Ħalli iż-żaq ma tiġix, tifhem idejk tittamilhom xi Issa problema suġġett li issa problema li ma sarux jilħu li ma żaqqiet. Ġejt istipengwi. 4, 3, 2, 1. Merħba għal dan l-episodju speċjali fuq Rescoli by Carlo. X'ankun qed nagħmel illum? Illum mill-istudio tat-television ġejna għall-istudio ta' Rescoli by Carlo u ħankunu qegħdin niddiskutu l-avventura tagħna matul is-sajf fil-programm Vale li kien jixxandar nhar Terba fl-Erba'. Kienet l-ewwel skeda, kien l-ewwel staġun, nisperaw li jkollna staġuni oħrajn, forsi anke programmi oħrajn fejn tkunu tistgħu taraw nagħmlu dawn dat-tip ta' programmi fejn jidħol upcycling u reloving ta' affarijiet li huma marbutin mad-dar, forsi ma' xi oġġetti li huma l-qalbna ma nixtiequ nirridekorawhom u nagħmluhom isbaħ. X'għandi hawnhekk? Mela hawnhekk għandi parti mis-set li użajna waqt il-programm Vale u wkoll affarijiet li għamilna waqt il-programm Vale. Ġifieri għandna dawn l-affarijiet kollha din-naħa iż-żarbun li kont żbajtin fil-programm għadu tal-ikwali wara bejwet u ieħor 4 xhur ġie għal-qalbi kuntent bih. Allura ħankun qed nispjega ftit x'ġara u x'ma ġarax. X'kienet din l-avventura ta' Vale? Mela, bażikament l-ewwel persuna li avviċinatni kienet Valerie Vella. Hello Valerie, naf li bħalissa qiegħda busy bi programmi oħrajn. Nawguralek l-isbaħ xewqat għal dan il-programmi ġodda li għandek u jalla m'għandux ma nerġgħu naħdmu flimkien. Nispra li ma dejjaqtek xi żejjed, għalija kienet avventura sabiħa ħafna, ħadna ħsieb ukoll il-produzzjoni tal-programm. Mela, meta ġiet Valerie l-ewwel darba, eventwalment batit li messaġġ u ntqajna u ddiskutejna x'nistgħu nagħmlu f'dan il-programm. Mela, jiena l-iktar li ħadd ħsieb huwa kif jidher il-programm grazzi għall-sponsors tagħna wkoll li sebħunna is-set tajjeb li nsemmi wkoll l-ewwel lil Henry u lil Manuela li bażikament għenuni biex nisbaw il-backdrop tal-programm. Mbagħad kien hemm oħti Marija wkoll li ħititilna l-fradal li konna naraw waqt il-programm u li konna nagħtu lill-mistednin speċjali tagħna. U koll li hija Antonio li ħaħsib il-YouTube channel ħaħsib u koll li jkun wieħed mill-mistednin fil-programm biex jiddiskuti il-band tiegħu u l-mużika oriġinali li qed joħorġu u kif ukoll ħaħsib l-editing kollu u anka dan il-programm u jieħu ħsieb il-YouTube ta' Rescoli by Carlo minn hawn insemmilkom kollha kemm intom grazzi ħafna tal-appoġġ li tajtuni li u lil Valerie. U wkoll nixtieq insemmi mbagħad għax Manuela u Marco baqgħu jiġu floor managers jieħdu ħsieb bejn wieħed u ieħor il-mistednin tagħna u l-ħin li kien ikollhom għad-dispożizzjoni tagħhom biex jiddiskutu kienu jagħmlulna sinjali minn wara l-kameras biex irridu nifqu x'irridu nagħmlu u ġejjin riklami eċċetera. Dak huwa parti wkoll mix-xogħol li kien hemmhekk. Mela, parti mill-produzzjoni kien li xtaqna programm xi ftit jew wisq oriġinali. U nispera li wasalna li għadin. Kien programm marbut mal-ambjent, programm marbut mar-riċiklar. Kienet importanti ħafna li nagħmlu enfasi fuq l-affarijiet kollha marbutin mad-dinja tagħna, speċjalment ma' Malta fejn għandna riżorsi limitati fejn jidħol aċċess
biex narmu l-iskart, x'nistgħu nagħmlu biex innaqsu l-iskart. U mhux biss nagħmlu recycling imma wkoll nagħmlu upcycling. Sirna nafu ħafna affarijiet interessanti fejn jidħol l-ambjent, l-annimali u n-natura ta' madwarna wkoll tallimna ħafna affarijiet fejn jidħol ir-riċiklar, x'nistgħu nagħmlu, x'ma nistgħux nagħmlu u kif ukoll nevitaw milli inżidu l-iskart. Bażikament nużaw oġġetti li ġa kellna li konna ħanarmu, nirranġawhom u nerġgħu nużawhom. Kemm bħala dekorazzjoni u kemm bħala użu, ġifieri mhux biss affarijiet li għandhom x'jaqsmu ma kif nevitaw l-iskart imma kif nistgħu nerġgħu nużaw dak li aħna naħsbu li huwa skart. Mela, ħanħallikom ftit għal ftit footage li kellna li ħa Antonio waqt il-programmi u hemmhekk tistgħu tieħdu idea x'kien qed jiġri wara l-kameras ta' Vale. Grazzi hawnhekk lill-kru kollu u anke lill-istazzjoni net television li tawna l-opportunità li nagħmlu dan il-programm li nista' ngħid li huwa programm għall-qalbi. Grazzi tal-li għamiltuh popolari intom li segwejtuna. Infakkarkom ukoll li il-programmi kollha ta' Vale mill-ewwel sa 13 il-programm tistgħu tibqgħu issegwuhom jekk għadkom ma rajtuhomx, jew forsi hemm xi ħaġa li tinteressakom u tridu terġgħu tarawha, qegħdin kollha fuq il-YouTube channel tagħna Rescoli by Carlo u qegħdin miġburin kollha taħt it-titlu ta' Vale. Ġifieri hemmhekk tistgħu taraw terġgħu il-programmi kollha tagħna u taraw jekk għandkom xi dubju fuq xi affarijiet li aħna minna tkunu tistgħu terġgħu taraw il-programmi kollha wieħed u taraw x'għamilna. Upcycling forsi hemm xi teknika li intom tixtiequ titgħallmu u ma rnexxilkomx taqdu art jew ma kellkomx gwida għalija tistgħu terġgħu taraw biċċiet mill-programmi jew forsi kien hemm xi mistieden partikolari li intom xtaqtu tkunu tafu iktar dwar x'jagħmel jew x'tagħmel dik il-persuna u forsi anke jekk għandkom qalbkom l-ambjent u kif nistgħu nevitaw il-pollution u kif nistgħu nevitaw affarijiet li jistgħu jagħmlu ħsara lill-ambjent tagħna għandna biżżejjed ħsara fl-ambjent. Ġewwa pajjiżna għandna bżonn nikkontrollaw ftit u nikkontribwixxu biex l-ambjent tagħna nieħdu ħsiebu, insebbħuh u ma nħammġuhx. Mela, il-filmati fidejkom, ħodu gost arawhom. Grazzi, nerġa' nkun magħkom dalwaqt kemm nagħlaq din il-biċċa tal-programm tal-lum bażikament. Daniel għajatlek, sorry.
Għalmelu mux Il-nusa ħawada. Għalmelu mux Mela, kif rajtu sista, bażikament dik kienet l-avventura tagħna quddiem il-kameras ta' Vale u x'kien qed jiġri waqt li konna qegħdin nagħmlu recordings tal-programmi. Tajjeb li ngħidu li l-programmi kienu rrekordjati jiena nħobb programmi live, imma din l-avventura nsertat kien programmi rrekordjati u kien ikollna ħafna xogħol u preparazzjoni li jsir qabel. Mhux biss bħala x'ħan nagħmel jiena waqt il-programm tal-upcycling, kif ukoll waqt ir-rokna tal-upcycling, kif ukoll il-mistednin tagħna kif stajna norbtu it-temi flimkien. Waħda mill-affarijiet li rabtet il-programmi kollha flimkien kienet il-buzzword. U din il-buzzword bażikament konna nażluha minn ġimgħa l ġimgħa u niddiskutuha għal minuta jew tnejn biex bażikament torbot kollox flimkien. U torbot kollox flimkien għal raġuni li speċi dawn ħafna minn dawn il-kliem bħal restyling, repurposing, repurchasing, xi jfissru u kif jistgħu dawn jaffettwaw ukoll l-andament tagħna ta' kuljum. U l-andament tagħna ta' kuljum bażikament marbut ma' kif aħna nikkontrollaw lilna nfusna fejn jidħol skart u fejn jidħol ħmieġ u fejn tidħol pollution, etc. U b'dak il-mod irnexxielna inwasslu wkoll tru kelma waħda messaġġ darba fil-ġimgħa. Ħaġa oħra li kienet vera interessanti waqt il-programm kienet ukoll slots li kienet tieħu ħsieb Valerie, kien ikollna footage preparat minn Valerie li kienet tieħu ħsieb kollox, tajjeb li ngħidu li Valerie il-kontenut tal-programm ħadet ħsibu fejn jidħlu l-mistiedna u kien ikollha wkoll recordings barra mill-istudju. Waħda minnhom l-iktar waħda li hija għal-qalbi kienet l-intervista ma' Marie Briguglio li bażikament din qabdet ir-rota u bdiet issuq mid-dar għall-università u tispjegana d-diffikultajiet kollha li kellha biex tasal minn post għal ieħor bir-rota. Tajjeb li nfakkarkom ukoll li jiena l-għażla tiegħi personali li ma nsuqx kienet ukoll waħda mir-raġunijiet kienet raġuni ambjentali biss biex nieħdu passi bħal dawn huma passi li xi mod jew ieħor iridu nadattaw għas-sitwazzjoni u għaċ-ċirkustanzi li ngħixu fihom. Ġifieri jiena bħala persuna nadatta ħafna, sfortunatament trasport pubbliku mhux dejjem jiffunzjona kif suppost, allura rridu nadattaw jew naħsbu ħafna iktar qabel biex naslu minn post għal ieħor. Ma jkollu l-ebda ħalli mhux hekk? Ekku, kollha flimkien għamilni fil-verità. Grazzi, ciao, saħħa. Mela danti għal-dan thank you għamlu Karlo u Sandra inti kellhom dan għalik għamlu id-derma Imma b'ħames kuluri. Dak il-ħames programm mbagħad biex jismu Thank you. Tifkira żgħir. Mhux ħażin. For the first time. Very nice. Issa naqra dry brushing il-Sandra. Plastiku. Dak kien kollu niġbor minn konna ħadna l-istudenti, ir-ramla l-ħamra, jagħmlu fieldwork. Ikkalkulaw 50 kilo. Madonna. Enormi, jien daf kemm niġbor l-aħħar darba kelli bot tal-daw ix-shakes tal-bodybuilders, daf kemm kbir, kollu mlejtu. B'daw hekk il-biċċiet żgħirek. Kollu mlejtu b'daw il-biċċiet żgħar. Jien dak dak immaġina dak parti minn xi xkien, il-biċċiet l-oħra tal-fliexkun se spiċċaw. U minn kollox hawn, kull kulur. Bluni tiskantaw ħafna bluni, Blu li ktar ikun hemm reds. Dak waħda mill-impatt.
il-sorsi hija wkoll taf inti l-outside jagħmlu il-jerrycans u hekk. Yes. Bekk ikunu blu. Momenti dak tipi. Jaħarbulhom mbagħad minn mal-ċima. Għal dik ikun hemm ħafna. U jerqu mbagħad. U anki l-ġablo li semmiet l-istess ħaġa. Ġablo il-fishing industry. Ġablo is a brand name, yeah. Polystyrene. Imma nis ġablu jgħidu bil-Malti, għax fil-fattetta polystyrene, imma n-nis ma jifmux jek tgħidulhom polystyrene. Jew geyser. Jew geyser. It's a water heater. Jew Q-Tix. Q-Tix ukoll. Anka bajro. Pinna tajt. Pinna. U termos. Termos iva. Thank you, guys. Proset. Thank you. Very much. It wasn't that daunting, no? Le. Mela, wasanna għall-aħħar parti ta' dan l-episodju speċjali li għamilna fuq Vale. Il-kelma post-mortem tinsema naqra stramba u nixtieq nuża l-kelma bħala evalwazzjoni, imma l-evalwazzjoni tal-programma tiġix minni biss imma tiġi wkoll minnkom it-telespettaturi li kontu qegħdin nissegwuna kemm fuq it-television u kif ukoll mill-YouTube channel tagħna nixtiequ dawn l-affarijiet minn għandkom issa. L-ewwel ħaġa tagħmlu subscribe taċ-channel tagħna Rescoli by Carlo biex tibqgħu issegwu dak kollu li jiġri kull ġimgħa waqt dawn il-programmi waqt dawn l-episodi li nagħmlu aħna għandna ħafna avventuri ġodda x'ħankun qegħdin naqsmu magħkom u wkoll ħanoħorġu anke barra mill-istudju tagħna. Nixtiequ nkunu nafu bażikament x'taħsbu intkom fuq dan il-programm Vale. Naf li kien hemm ħafna minnkom li ġa tawna l-opinjoni tagħhom u suġġerewna ħafna affarijiet x'nistgħu nagħmlu waqt il-programm. Jekk tixtiequx verżjoni xitwija tal-programm Vale, jew verżjoni differenti li nistgħu nkunu qegħdin nagħmlu waqt ix-xhur tax-xitwa bażikament minn Jannar li ġej. U l-kontenut, x'taħsbu fil-kontenut, x'taħsbu li aħna nistgħu nofrulkom bħala programm mhux biss fejn jidħol l-upcycling imma fuq l-informazzjoni li intom tkunu tixtiequ li issegwu li titgħallmu jew tkunu tafu nistennew minn għandkom. Mela, dawn huma l-affarijiet tliet affarijiet li semmejtilkom issa. Għamlu subscribe taċ-channel tagħna minn hemmhekk tkunu tistgħu issegwu x'aħna nagħmlu minn ġimgħa għall-oħra bħala Rescoli by Carlo. X'tixtiequ jekk tixtiequx programm simili bħal Vale fix-xhur li ġejjin, jew jekk tridux Vale jkompli s-sajf li ġej, u l-kontenut. X'tixtiequ taraw bħala kontenut, x'tixtiequ titgħallmu tkunu tafu jew taġġornaw ruħkom fuq. Grazzi ħafna jien min naħa tiegħi llum għal daqshekk, nispera li dan il-behind the scenes, dan l-inventarju tal-programm Vale oġobkom u nisimgħu minn għandkom. Tinsewx tgħaddu l-kummenti tagħkom jew taħt dan il-video li qegħdin taraw bħalissa jew fuq il-Facebook page tagħna Rescoli by Carlo ovvjament, jew kellha anke fuq il-website tagħna tistgħu tibatunna messaġġi hemmhekk, tistgħu tibatunna emails jekk għandkom interess, tkunu tafu jew taddunna s-suġġerimenti tagħkom, tistgħu tibatuhom personali lilna mingħajr ma jkunu qegħdin jidhru fil-pubbliku. Grazzi ħafna, minn hawnhekk nixtieq nerġa' nirringrazzja lil Vale Rivella ta' din l-opportunità li naħdmu flimkien. Grazzi lill-produzzjoni kollha tal-programm, grazzi lill-familjari kollha tiegħi li tawni l-appoġġ kollu biex dan il-programm iseħħ minn ġimgħa l-oħra. U grazzi speċjalment lill-sponsors tagħna. Kellna sponsors vari, sponsors differenti u għamluna kburin b'dan il-programm li għamilna aħna għalikom. Tinsewx, l-ambjent u li nieħdu ħsieb l-ambjent ma jaqafx mal-programm ta' Vale ma rridu nibqgħu nagħmlu din il-ħaġa kuljum. Grazzi u niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla.